ta' Repubblika reġgħu kienu fid-dar ċentrali għal laqat mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Dawn huma laqat li fihom tkun saħansitra diskussa strateġija politika, tant li għaliha attendew Ray Bazzina u Chris Perigin, dawk li Bernard Grech għażel bħala strateġisti tiegħu. Laqat bħal dawn diġà saru bil-moħbi fl-aħħar ġimgħat, iżda wara illi nkixfu li ltaqgħu bil-moħbi, din id-darba kien hemm qbil illi l-laqgħa aħjar tkun pubbliċizzata mill-ewwel. Għalhekk ta' Repubblika tellaw komunikat fuq il-medja soċjali mal-ewwel. Dan sar anki għaliex il-Partit Nazzjonalista bħalissa qed ikollu ħruġ ta' informazzjoni kontinwa f'dak li hu meqjus bħala sinjal qawwi ta' sfiduċja minn nies minn ġewwa fid-deċiżjonijiet illi qed jieħu Bernard Grech. In-nies ta' Repubblika huma dawk illi qrib tagħhom fil-Partit Nazzjonalista hemm dawk li jagħmlu lil Bernard Grech kap tal-partit u għalhekk huwa obbligat lejhom. B'sorsi fil-Partit Nazzjonalista jispjegaw għal iktar minn darba li ftit jista' jagħmel mod ieħor għajri li joġob lilhom u d-deputati tagħhom fuq quddiem nett, Jason Azzopardi, Kerel Aquilina u Beppe Fenekadami fost oħrajn. Fl-aħħar jiem tar-Repubblika organizzaw protesta barra d-depo fejn evidentament kien hemm l-appoġġ tal-Partit Nazzjonalista immexxi minn Bernard Grech. Fil-protesta kien hemm saħansitra ħu Beppe Fenekadami, Michael Fenekadami, li fl-aħħar jiem tela mkaxkar fl-eżekuttiv tal-partit anki permezz ta' mbuttatura mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil.